Hekk kif wieħed jidħol fl-entratura tal-Isptar Mater Dei mal-ewwel jilmaħ qudiemu libsa l-ġmil tagħha b'kuluri tassew vibranti. Iżda wieħed forsi jistaqsi x'inhi l-konnessjoni ta' din il-libsa mal-Isptar Mater Dei. Id-disinn fuq din il-libsa huwa magħmul minn 2000 isem ta' professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, ħaddiema li kienu l-frontliners fil-ġlieda ta' pajjiżna kontra l-coronavirus. Din il-libsa saret mid-diżinjatriċi tal-moda Fiona Vella. F'intervista ma' Net News istqarret li din is-sena kienet waħda speċjali ferm għalija, hekk kif timmarka l-20 sena minn mindu ħadet l-ewwel rikonoxximent tal-aqwa diżinjatriċi tal-moda u għalhekk ridet tagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu. Fiona Vella tispjegana kif oriġina ħsieb li tkun diżinjata libsa bħal din. Provajt naqqat il-moda ma dak li konna għaddejjin minnu, sens ta' gratitudni. Jiena nemmen il-moda, dak li tkun għaddejja minn il-ħajja l-kultura u ma kollha abbinati flimkien u jinfluwenzaw il-xulxin, narawha fl-istorja. Id-diżinjatriċi spjegatilna li wara l-kuluri li ntażlu għal din il-libsa kien hemm ħsieb partikolari. Kuluri li jwasslu messaġġ ta' tama. Ovvjament l-iktar li jispjega jifett inti l-kulur l-isfar, il-kulur ta' tama. Dawn in-nies kienu raġġ ta' tama għalina. Ovvjament anka it-tama li wieħed ikollu għal-futur ukoll li nkunu f'sitwazzjoni aħjar. Anka l-kuluri tal-korset ukoll użajt il-kuluri tal-qawsalla, rajna ħafna il-kuluri tal-qawsalla rajnihom dendin matwiqi mal-galleriji kemm Malta anka barra minn Malta, ukoll il-qawsalla tagħti tama u tagħti fiduċja għal sitwazzjoni aħjar fil-futur ukoll. Tgħidilna wkoll li din il-libsa saret bħala razz il-ħar għal dawn il-frontliners. Provajt ngħaddi messaġġ, nuża l-moda biex ngħaddi messaġġ ta' pożittività u messaġġ ta' ringrazzjament, messaġġ ta' gratitudni għal dawk kollha li kienu qegħdin jaħdmu fil-qasam mediku biex lilna ġeluna nħossuna safe. Id-diżinjatriċi Fiona Vella tistqar li kellha reazzjonijiet pożittivi għal din il-libsa kif kienu ħafna n-nies illi waqfu jammirawha waqt iż-żjarat tagħhom fl-Isptar Mater Dei.